L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA nediet sensiela ta' regolamenti ġodda sabiex aktar siġar u msaġar f'pajjiżna jkunu protetti. Bl-emendi fir-regolamenti dwar il-ħarsin tas-siġar telgħu għal 36 l-ispeċi ta' siġar protetti, disa aktar mill-2011. Fost dawn il-balluta, iċ-ċirasa, balija u żabrikott, 53 speċi oħra bħal ċipress, it-tuffiħ selvaġġ u żnuber il-kbira li jinsabu f'żoni ta' żvilupp jew fi spazji miftuħa bħal pjazzett, toroq u bankini ġew ukoll iddikjarati bħala speċi protetti. Il-kap eżekuttiv tal-ERA Louise Spiteri qalet li għall-ewwel darba daħlet liċenzja speċjalizzata għal persuni li jridu jagħmlu xi intervent fuq xi siġra protetta. Dan huwa pass ieħor sabiex jiġu protetti u l-imsaġar f'pajjiżna. Żdiedu wkoll il-fatt li anka siġar f'żoni urbani wkoll qed jiġu protetti. Apparti minn hekk ukoll daħlet ukoll liċenzja għal persuni li jkunu interessati jagħmlu interventi fuq siġar. Bir-regolamenti l-ġodda ħraxu l-pieni għal min jinqabad jagħmel xi reat fuq siġar protetti. Il-pieni żdiedu skont l-intervent u kemm jipprotetta u rari s-siġra li tkun ġiet vandalizzata. L-inqas multa hija dik ta' €250 u l-ogħla multa hija dik ta' €25,000. L-Awtorità għall-Ambjent ħeġġet biex kull min ikun se jagħmel intervent fuq xi siġra jitkellem mal-awtorità. Aħna hemmhekk ovvjament għandna l-uffiċjali tagħna fuq dan is-settur u niggwidaw lill-individu x'irid jagħmel u x'ma jridx jagħmel. Ta' min niċċara wkoll illi mhux kollox għax siġra hija protetta ma jista' jsir xejn, ġifieri dik hija importanti ħafna li wieħed iżomma f'moħħu. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li huwa sodisfatt li approva dawn ir-regolamenti l-ġodda li ħarsu aktar is-siġar protetti u l-imsaġar f'pajjiżna. Il-Ministru José Herrera qal li twaqqaf kumitat interministerjali li fih hemm membri mill-Ministeru ta' Trasport, Ambjent u Intern sabiex meta jsir proġett infrastrutturali li l-għanu l-lini tiegħu ikun li jonqos it-traffiku f'pajjiżna ikun hemm koordinazzjoni jekk ikunu se jinqalgħu xi siġar. Meta ħajkun hemm dan tip ta' xogħlijiet infrastrutturali se jiġu transportati siġar jew maqlugħin siġar jkun hemm regolamentazzjoni u metodoloġija imposta mill-ERA. Il-Ministru José Herrera qal li din is-sena se jitħawlu aktar siġar mit-12,000 siġra li tħawlu s-sena li għaddiet. Is-siġar mistennija jitħawlu fil-Park tal-Majistral tas-Salini kif ukoll Kemuna fejn is-sena li għaddiet tħawlu aktar minn 3,000 siġra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.